Jiena dan u ħdejja għandi Is-Sun u issa se segwi l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. insegwu x-xogħol ta' Triq tal-Balal. U tkompli l-ħidma fit-toroq residenzjali. Wiċċ ġdid għal Triq Kalafrana. Il-proġett ta' 4 miljun euro sabiex titwessa u timbena mill-ġdid it-Triq tal-Balal għaddej b'ritmu maġġel, hekk kif f'partijiet minnha infetħet l-ewwel korsija l-ġdida. Din it-triq ewlenija li taqqat in-Naxxar ma' San Ġwan se tinbena minn waħda b'żewġ korsiji għal 4 korsiji, 2 fuq kull naħa. Bekk il-ħin li tieħu biex tgħaddi minn din it-triq se jonqos b'madwar 30%. Qed issir ukoll bankina ġdida ta' 1.8 km minn tarf sa tarf ta' triq għal dawk li jivvjaġġaw bejn San Ġwan u n-Naxxar bil-mixi. Disa tkun l-ewwel darba wkoll li din it-triq ser ikollha l-bankini. Il-proġett ukoll ħajinkludi wkoll bini mill-ġdid ta' 4 roundabouts li hemm f'din it-triq sabiex isiru aktar effiċjenti u sikuri. Qed jibdew ħitan ta' sejħ ġodda mal-ġemp ta' triq u ser jiġu installati sistemi ta' crash barriers u dawl ta' triq LED. Wara li tħabbru l-ewwel 120 triq mill-lista ta' toroq li ser jinbnew is-sena d-dieħla, Infrastructure Malta bħalissa qed tħejji it-tieni lista ta' aktar toroq li ser ikunu qed jinbnew mill-ġdid fl-istess sena. Il-lista tal-ewwel 120 triq li ser isiru fi proġett ta' 50 miljun euro tistgħu issibuha fuq il-paġna ta' Facebook ta' Infrastructure Malta. Sa dan it-tant iżda ħafna toroq oħrajn qed jinbnew mill-ġdid din is-sena. F'dawn l-aħħar jiem bdew xogħlijiet fi triq il-Miżieb, Żurrieq, triq it-Torri l-Aħmar ir-Rabat, triq San Pawl Burmarrad u triq Monsinjur Spenza Birzebbuġa. Il-fatt partijiet minn din it-triq qed isiru għall-ewwel darba li x'qatt qabel ma kienet ingħatat l-asfalt. Minħabba fekk it-triq qed titħaffer biex tinbena pedamenti ġodda aktar b'saħħithom qabel isiru l-bankini u l-asfalt. Fl-istess waqt bħalissa qed jittranġaw toroq oħra. Fosthom triq Witfileb fil-ħawi tan-Naxxar, triq il-Mitħna ħaż-Żebbuġ, triq il-Witħal Balzan, triq il-Puniċi ħal-Safi u triq Espri Barte Iswieqi. Din il-ġimgħa Infrastructure Malta qed taħdem ukoll fuq din it-triq. Triq Kalafrana, fejn sar wiċċ ġdid ta' asfaltar u importanti ngħidu li din it-triq hija importanti ħafna għal dawk in-negozji li jaħdmu mal-Freeport. U daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa dejjem ftakru biex tiħtlu fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta u tagħmlu like. Jew għafsu subscribe għal fuq iċ-channel. Għal ġimgħa d-dieħla, ċaw ċaw!